Kwistjoni li ilha tberren diversi xhur fil-qalba ta' Kastilja dwar il-proġett massiġġ tal-inċeneratur ċentrali ġdid li se jkun qed jinbena bi spiża ta' 150 miljun euro. Issa qed toħroġ aktar fl-apert meta l-ordni minn Kastilja li tali proġett għandu jittieħed minn idejn il-Ministru José Herrera u jingħata lill-Ministru Konrad Mizzi. Il-manuvri kollha qed isiru minn wara dar José Herrera għaljenat b'affarijiet oħra bl-argumenti jkunu wkoll li dan il-Ministru ma kienx kapaċi li jdaħħal fil-pajjiż b'mod effiċjenti l-iskema tas-separazzjoni tal-iskar domestiku. Sorsi fih dan il-Partit Laburista qalu li matul Ottubru u Novembru li għadda kienu rapportati fil-medja numru ta' artikli dwar il-mod kif tqassmu l-kontenituri li għandhom jintużaw minn kull familja għas-separazzjoni tal-iskart. Dan kollu qed iwassal lil dawk qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat biex jenfasizzaw li tali proġett kbir ħafna ta' inċineratur ġdid għal pajjiżna ma jitħallix fidejn il-Ministru José Herrera. Il-favorit li jieħu dan il-proġett massiġġ li jinvolvi miljuni ta' flejjes tal-poplu jibqa' il-Ministru Konrad Mizzi. Dan mistenni jkun proġett qawwi ħafna li jiġġenera wkoll flus kbar. U proġett li hu maħsub li se jkun qed ikopri xejn inqas minn 5,000 metru kwadru ta' art fil-Matab, bl-iskop li jitratta xejn inqas minn 40% tal-iskart iġġenerat fil-Gżer Maltin, iżda li se jkun kapaċi jaħraq ħafna iżjed minn dan l-ammont. U sigrit magħruf li dan l-investiment ta' inċeneratur ġdid il-Gvern qiegħed jippjana li jagħmlu flimkien mal-privat u għalhekk hawnhekk joħroġ ċar li f'dan il-proġett jista' jkun hemm numru ta' interessi diretti u oħrajn indiretti. Il-Gvern qed jisħaq li l-proġett irid jibda jiffunzjona sas-sena 2023. Kull meta jitfaċċaw proġetti ta' dan il-kobor, dejjem jitfaċċa l-Ministru Konrad Mizzi li nqabad b'kumpaniji sigriti fil-Panama li skont dak li qal lill-banek fija kien se jirċievi s-somma ta' 150,000 euro fix-xahar mill-kumpanija f'Dubai 17 Black li skont il-ġurnalisti barranin din hi proprjetà ta' wieħed mis-sidien fil-konsorzju Electrogas li ħal kuntratt tal-Power Station għal 18-il sena taħt it-tmexxija ta' Konrad Mizzi bħala wieħed mill-proġetti kapitali tal-Gvern.